Mejju tas-sena 2000 l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu semmija l-ewwel darba proġett ta' akwarju nazzjonali fil-Qawra. Jgħaddu 7 snin u f'Novembru 2007 il-MEPA approvat l-iżvilupp. 2009 l-MTA ħarġet tender għall-iżvilupp ta' dan l-akwarju, Lawrence Gonzi jiddikjara fil-Parlament illi x-xogħol fuq dan il-proġett se jibda iktar tard dik is-sena stess. Ma kienx hemm interess biżżejjed mis-settur privat għalih. Sussegwentement kien hemm sejħa wkoll imsejjer żball internazzjonali fl-1996, però jgħin ukoll dak iż-żmien ma kienx hemm interess biżżejjed għalih. Ix-xogħol fuq l-akwarju nazzjonali beda biss f'Ottubru tal-2011. Sissa jidher il-kuntratturi għad on target. Waqt ċerimonja uffiċjali illi mmarkat il-bidu tax-xogħol fuq l-akwarju, il-President tal-MTA Joseph Formosa Gawci qal illi fuq dan il-proġett kien hemm problema ta' finanzjament. Jirriżulta illi biex isir dan il-proġett, il-Gvern offra l-art lill-privat. Fis-sena 2007 l-MTA, l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, kienet applikat għal dan il-proġett sabiex isir dan il-proġett permezz ta' public-private partnership fejn essenzjalment jintużaw parti mill-flus għall-investiment jiġu minn fondi Ewropej. Il-Gvern joffri l-art u l-privat min-naħa tiegħu joħroġ il-kumplament tal-investiment neċessarju kif ukoll ikun responsabbli biex jibni, biex jopera, biex jimmantjeni dan il-proġett għal 50 sena tal-konċessjoni. L-akwarju se jkun magħmul minn 27 tank differenti, bl-ikbar wieħed b'diametru ta' 12 metru, bl-attrazzjoni prinċipali tkun il-klieb il-baħar mill-Oċean Indjan. L-investituri qed iwedu li l-proġett se jkun lesta l-aħħar tas-sena d-dieħla. Iżda mhux magħruf jekk il-parkeġġ ta' ħdejn Fraben illi sal-lum huwa b'xejn huwiex se jibqa' b'xejn.